Tajjeb, l-ewwel nett nirringrazzjakom ħafna illi lqajtu din l-istedina tagħna. Ħsibna li l-iskop tagħha kien propju illi norbtu din l-attività ta' Lectio Divina li issa s-segretarjat ilu jorganizza dan l-aħħar snin. Però dis-sena li kif tafu intom minn hawn ftit ġranet oħra, ftit ġimgħat oħra ħajibda l-ġublew tal-ħniena, ħsibna li norbtu it-tema tal-ġublew propju mat-tema tal-Lectio Divina u nagħmluha b'mod iktar organizzat mis-soltu. Kif tafu ħajkun hemm laqgħa kważi kull nhar ta' ġimgħa bi ftit eċċezzjonijiet f'dan il-ħin mis-7:15 sa 8:15. Hemm persuni oħra li avżawni li għandhom jiġu, però kien hemm min avżani li llum imħabba ċirkostanzi ma setax. Xi ħaġa li mettilkomx fl-emails di ħadd tkun streamjata u jiena nixtieq nagħti merħba wkoll lil dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-streaming, qiegħda tiġi streamjata mill-Media Center u min għalih ikun impossibbli li jattendi ikun jista' jsegwiha anka fuq il-website tal-Media Center. Wara li tkun saret, tkun ukoll available għal min jista' jerġa' jara jew ma jkunx possibbli li jara live dak il-ħin anka fuq il-Lajkos ikun hemm il-films tagħhom kollha. B'kollox ħajsiru 32 laqgħa u kollha ħajkunu marbutin 8 kull wieħed mal-Evanġeli differenti, 8 minn San Mattew, minn San Mark, minn San Luqa u minn San Ġwan. Father Stefan Attart ħajjieħu siltiet mill-Evanġelu ta' San Mattew, Father Martin Mikallef ħajjieħu il-Kabuċċin ħajjieħu siltiet mill-Evanġelu ta' San Mark, Father Paul Xiberras li ħajibda huwa u jagħmel introduzzjoni ħajjieħu siltiet minn San Luqa u Monsignor Arċisqof li ħajjagħmel it-8 l-oħra ħajjieħu siltiet minn San Ġwan. Daw ħajkunu alternating, jiġifieri mhux ħanagħmluhom l-ewwel dawk u mbagħad l-oħrajn, jiġifieri ħajkunu alternating. Jiena diġà batt il-timetable tagħhom lil kulħadd, però minn m'għandux inkun nista' ntih kopja għalkemm qiegħda wkoll fuq il-Lajkos. Jiena nirringrazzja f'isimkom il-Father Paul, il-Father Martin, il-Father Stefan u l-Monsignor Arċisqof. Nirringrazzja l-Arċisqof ukoll li qed jagħtina dil-kappella biex aħna nkunu nistgħu insegwuha, nagħmlu din l-esperjenza minn hawn. L-aħħar kelma li rrid ngħid. Dan mhuwiex kors fuq il-Bibja, sa Father Paul jispjega aħjar minni. Niddejjaq insejħilhom kors, mhuwiex kors. Din hija esperjenza li rridu nagħmlu flimkien. Fil-handout li tagħna Father Paul sejħilha din l-esperjenza fejn il-kelma talla miktuba issir talba. Jagħtina aktar dettalji għalhekk Father Paul. Grazzi ħafna, grazzi Father Paul, fidejk. Nsellmilkom u nilqgħu lil xulxin għal din l-esperjenza fil-kelma talla li u trid tkun f'moħħna l-ħin kollu din, kelma talla miktuba allura fil-Bibja li se ssir it-talba tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar dan hu l-iskop tal-kelma talla miktuba. Kelma talla taslilna b'diversi modi, imma il-kelma talla miktuba mbagħad trid twassalna fl-esperjenza tat-talba li aħna nikkomunikaw, nkellmu lil Alla u jkellem lilna propju permezz tal-kelma ta' Alla miktuba fil-Bibja. Il-kelma jew il-kliem Lectio Divina tfisser qari spiritwali, qari divin, qari fl-Ispirtu ta' Alla. Huwa l-Ispirtu ta' Alla li kitiba permezz ta' bnedmin fi kliem il-bnedmin bħalna, u allura rridu nduru lejh kontinwament biex inissel f'qalbna b'mod speċjali it-tifsira dak li jrid jgħidilna Alla b'dak li hemm miktub mod konkret biex ngħidu hekk bl-iswed fuq l-abjad propju fil-Bibja. U allura s-siltiet li se nagħmlu din is-sena se jkunu siltiet fuq il-ħniena biex jgħinuna propju naraw din il-faċċata ġdida, faċċata oħra ta' Alla nnifsu fil-fidi u fit-talb. Kif għandkom fil-handout
il-lezzjo divina hija l-esperjenza biex jiena nsir nidħol iżjed fl-ispirtu ta' Ġesu innifsu, nagħmel din l-esperjenza ta' Ġesu innifsu. U dak li ta' din il-forma ta' 4 skaluni, u nsejħulhom skaluni għal raġuni li il-patri kontemplattiv ċertosin Guigo it-tieni, madam miet fl-1188, allura ħafna snin ilu, ta' din il-forma ta' 4 skaluni. Kiteb ittra lil ħabib tiegħu Ġervasju u fija il-lezzjo divina iddeskrivija bħala skala paradizji, jiġifieri is-sellum tal-ġenna li bih allura inti tista' tarġa' skaluna wara skaluna titla' fil-ġenna, ġifieri jkollok l-esperjenza ta' Alla nnifsu. U allura dawn huma l-4 skaluni ta' dan il-metodu ta' talb fuq il-kelma ta' Alla. L-ewwel skaluna hija l-lezzjo, jiġifieri l-qari, imma qari mhux biex ħanaqra l-ewwel darba dan it-test. Ħafna testi mill-Bibja stess aħna min jaf kemm il-darba qrajnija. Però għax hija l-kelma ta' Alla mhux sempliċiment kliem, mhux sempliċiment stejjer illi naqraw f'dan il-ktieb tal-Bibja, imma hija l-kelma ta' Alla nnifisha, allura il-lezzjo trid issir mod kif il-kelma ta' Alla miktuba tkompli jew terġa' tinżel f'qalbi. Mela allura qari attent ta' dak li hemm miktub fil-kelma ta' Alla. Il-mistoqsija li nagħmel fl-ewwel skaluna tal-lezzjo divina li l-nifsi trid tkun kontinwament waqt li jiena qed naqra b'mod iktar profond il-kelma ta' Alla miktuba hija jiena u l-kelma ta' Alla. X'qiegħed jgħid it-test tal-kelma ta' Alla miktuba f'dak li qiegħed nitlob bih. X'qiegħed jgħid it-test. Ma ngħidx jiġifieri fil-lezzjo divina, pereżempju jekk qed naqra l-parabola tal-iben il-ħali, jiena din nafa min jaf kemm nafuha, min jaf kemm smajnija, m'hemmx għalfejn nerġa' naqra. Li nerġa' naqra u nerġa' naqra u nerġa' naqra nħalliha tinżel f'qalbi. Biex tkun il-kelma tal-Alla li qed tkellimni mbagħad mhux jiena ngħid x'qed tfisser x'qed tgħid il-kelma tal-Alla, ma qed tgħidli xi trid twassalli f'qalbi. L-attitudni mbagħad li nieħu f'din l-ewwel skaluna hija l-attitudni li semmilna San Pawl fit-tieni ittra lil Timotju. L-Iskrittura kollha hija mnebħa minn Alla. La mnebħa għandha l-Ispirtu ta' Alla, n-nebħ tal-Ispirtu ta' Alla fiha, mela huwa l-Ispirtu ta' Alla nnifsu li qiegħed ikellimni f'dan it-test ta' iswed fuq l-abjad, ta' dak li hemm miktub fil-Bibja stess, fil-kelma ta' Alla. It-tieni skaluna il-meditazzjo. Allura l-mistoqsija tkun x'qiegħed jgħid Alla lili, mhux lil ta' madwari, mhux lis-superjuri tiegħi, mhux lill-mara tiegħi jekk jiena r-raġel, mhux lir-raġel tiegħi jekk jiena l-mara, imma x'qiegħed jgħid Alla lili permezz ta' dan it-test. U allura l-attitudni tkun l-attitudni ta' Samwel illi jisma' attent lil Alla jkellmu u jgħidlu x'inti tgħidli, tkellem lej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. It-tielet skaluna dejjem tilajn, it-tielet skaluna hija l-iskaluna tal-orazzjo, tat-talb, imma t-talb mhux li ngħid xi talb bl-amment pereżempju, ma dik il-kelma li issa rajt x'qiegħda tgħid u rajt x'qiegħed jgħidli Alla lili permezz ta' dik il-kelma, kif issa se ssir il-kelma tiegħi lilu mibdula mill-Ispirtu Qaddis ta' Alla li kitibha kif sa nkellem biha stess lil Alla nnifsu. U l-attitudni naturalment ma tistax tkun aħjar minn dik tal-Marija Omm Alla, il-mara tal-kelma li lil Alla tgħidlu hawn jien il-qaddejja tal-mulej. U allura b'dan il-qari li nkun għamilt, li nkun qiegħed nagħmel qari spiritwali qed ngħidu, qari fl-ispirtu ta' Alla li kitibha, jiena se nara fejn iridni nimxi Alla, fejn iridni mmur Alla permezz ta' din il-kelma li qiegħed jgħidli. Ir-raba' skaluna il-kontemplazzjo mhijiex l-iskaluna li fiha
għax inkun rajt tlabt dan it-test tal-kelma tal-Alla miktuba se nibda ninqata' mill-art, jew se nibda nara d-dija ħirġa minni, jew inkella se nara ħafna sħab madwari. Il-kontemplazzjo hija l-iskaluna fejn jiena nkun templazzjo fit-tempju ma' Alla. U t-tempju huwa s-simbolu tal-preżenza ta' Alla f'nofs il-poplu tiegħu. Mela fil-kontemplazzjo jiena nesperjenza dan il-rubija, jiena nkun qrib tant ta' Alla, nista' nkun b'mod ġdid u b'mod qawwi fil-preżenza tiegħu meta hu kellimni permezz ta' din il-kelma tiegħu miktuba. Edna li l-lezzjo divina hija il-qari fl-ispirtu ta' Alla li kitiba li nebbaħ lil bnedmin oħra bħalna biex jiktbu dak li huma qegħdin jesperjenzaw u li tom Alla li jesperjenzaw. U allura jekk San Pawl pereżempju fl-ittra lil Galatin kapitlu 4 vers 6 jgħidilna il-missier jibgħat l-ispirtu ta' ibnu jgħajjat f'qalbna Abba Missier, jekk jiena se nagħmel din l-esperjenza fl-ispirtu qaddis ta' Alla ta' din il-kelma tiegħu tal-mod kif qiegħed ikellimni, mela jiena barra li l-ispirtu jkun qiegħed jitlob fija u lil Alla jsejjaħlu Abba Missier, Missier tiegħi, jiena f'din l-esperjenza nista' nisma' wkoll fil-qalb ta' Alla permezz ta' din l-esperjenza tal-lezzjo divina, l-ispirtu ta' Alla wkoll għax huwa l-istess wieħed jgħajjat f'qalb Alla beni, ibni. F'qalbi jgħajjat Abba, Missier, imma f'qalb Alla jgħajjat beni, Missieri. U ibni, li jgħidli ibni. Allura f'din l-esperjenza tal-lezzjo divina jiena nista' nidħol f'din ir-relazzjoni ma' Alla b'dan il-mod tant qawwi, b'dan il-mod tant personali, għax Alla se jkellem lili permezz ta' dan it-test, mhux lill-oħrajn, lil min imissu jisma', lil min imissu jafa din il-kelma, imma lili personalment. L-ewwel test illi għandna f'din is-sensiela ta' lezzjo divina li se nagħmlu, jiena kif qalilkom Sur Joe Farrugia se nieħu t-testi fuq il-ħnina imma mill-Evanġelu ta' San Luqa. Dante Alighieri, lil San Luqa jsejjaħlu skriba Mansuetudinis Christi. Dak li kiteb l-iskriba, l-kittieb, l-iskrivan tal-mansuetudni tagħha, tal-ħnina ta' Alla lejn il-bnedmin. U din se narawha b'mod qawwi ħafna fl-Evanġelju ta' San Ġwan, ta' San Luqa, u naturalment sħabi l-oħra u anke l-Arċisqof se naraw dawn it-testi minn Evanġeli oħra propju li jitkellmu fuq il-ħnina ta' Alla biex matul din is-sena f'din is-sensiela sħiħa nkunu nistgħu nagħmlu esperjenza iktar qawwija permezz tal-kelma tal-Alla nnifisha propju ta' din il-faċċata ta' Alla li titkellem li tajjat kontinwament f'qalbna inħobbok u nħenna lik. Nafu li l-ewwel żewġ aġġettivi li jagħti Alla lilu nnifsu fil-Bibja, lilu nnifsu, jsejjaħ lilu nnifsu huma ħanun u raħum, jiġifieri ħanin u dak li jader. Mela Alla lilu nnifsu jarfu bħala dak li jħen, dak li jader. Ma naħsibx li nistgħu nagħmlu esperjenza isbaħ minn din tal-ħnina ta' Alla jekk mhux permezz tal-kelma tiegħu stess. U l-ewwel test illi bih Alla jista' jkellimna fuq din il-ħnina tiegħu huwa meħud mill-Evanġelju ta' San Luqa kapitlu 6 versi 27 sa 38. L-Evanġelju ta' San Luqa kapitlu 6 versi 27 u 8 sa 38. L-ewwel skaluna l-lezzjo. Nerġa' naqra kemm il-darba hemm bżonn hawnhekk minħabba li ħin naturalment naqrawh darba, imma meta nkun waħdi naqrah kemm il-darba hemm bżonn sakemm ma jibqax kliem li jiena minix nifhem xi qed jgħid u xi fisser, ħalli jinżel dejjem iżjed qalbi it-test sħiħ. U allura nkun nista' nifhem sewwa mbagħad qiegħed jgħidli Alla permezz ta' dan it-test. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
Imma lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom, ħobbu l-għedewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobodkom, birku lil min jisħedkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Min jagħtik bil-ħarta fuq naħa waħda, dawwarlu wiċċek ħalli jagħtik fuq in-naħa l-oħra. Min joħodlok il-mantar anqas il-libsa m'għandek tiċħadlu. Għati lil kull min jitolbok, u min joħodlok xi ħaġa tiegħek titlobilux lura. Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. Jekk intom tħobbu lil min iħobbkom xi ħlas jista' jkollkom. Għax il-mitinbin ukoll iħobbu lil min iħobbhom. U jekk tagħmlu l-ġid lil min jagħmel il-ġid lilkom, xi ħlas jista' jkollkom. Għax dan jagħmluh saħansitra l-mitinbin. U jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennewh iroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom. Il-mitinbin ukoll jisilfu lill-mitinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Imma intom ħobbu l-għedewwa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura, u l-ħlas tagħkom ikun kbir, u tkunu wlied Alla-l-għoli li hu tajjeb mal-ingrati u mal-ħżiena. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu l-maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb, marsus, meżżes sewwa u mburġġat iqegħdulkom f'ħoġorkom. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Allura fil-bidu ta' dan il-qari fl-ispirtu ejjew insejħu li l-ispirtu qaddis ta' Alla nnifsu. Ejja spirtu li ktibt permezz tal-kliem tal-bnedmin din il-kelma li jrid iwasslinna Alla. Ejja spirtu mill-qalb ta' Alla. Għatina li aħna wkoll niftħu il-qalb tagħna lih għall-kliem ta' Alla, għar-rieda ta' Alla, għall-moħħ ta' Alla. Ejja spirtu tan-nar biex tibdel lilna fil-kelma li jrid iwasslinna l-missier. Ejja nifs mill-qawwa ta' Alla biex nieħdu d-deċiżjoni li tridna nieħdu quddiem dan il-kliem, din ir-rieda, din ix-xewqa tal-mulej Alla. Amen. Il-test tal-Evanġelju ta' San Luqa illi qegħdin nitolbu bih nistgħu nsejħulu ċ-ċentru tad-diskors tal-wittja illi insibu fl-Evanġelju ta' San Luqa. Nafu li fl-Evanġelju ta' San Mattew insibu d-diskors tal-muntanja. L-istess bejn wieħed u ieħor diskors li nsibu mbagħad fl-Evanġelju ta' San Luqa, dan li biċċa minnu qegħdin naqraw illum, nitkellmu fuq illum, huwa d-diskors tal-wittja għaliex f'San Luqa Ġesu jagħmlu mill-wittja, mhux mill-muntanja. Fil-fatt insibu ftit qabel it-test li qegħdin nirriflettu fuqu, jgħidilna li Ġesu jitla fuq l-għoljiet biex jgħaddi l-lejl fit-talb lill-missier. Imbagħad jinżel f'wittja jagħżel l-12 il-dixxiplu tiegħu, u mbagħad flimkien magħhom jiltaqa' mal-kotra tan-nies biex li kienu ġew biex jisimgħuh, imma mhux biss biex jisimgħuh, imma wkoll biex ifejjaq il-mart tagħhom. Allura din l-esperjenza tat-talb ta' Ġesu innifsu, tar-relazzjoni ta' Ġesu innifsu fuq il-muntanja jinżel biha b'din il-qawwa li rċieva mingħand il-missier, dan in-nar li rċieva mingħand il-missier biex jgħaddih lid-dixxipli tiegħu kollha, mhux biss l-apostli ma lid-dixxipli kollha, permezz tal-kelma li se jwasslilhom u tal-fejqan. Nistgħu ngħidu permezz tal-kelma li tfejjaq. Allura naraw illi anka l-istess deskrizzjoni ta' minn fejn Ġesu għamel dan id-diskors li parti minnu qegħdin nitolbu bih, issir ifisser mhux post ġeografiku qed ngħidu biss wittja ili ma hi, imma ssir ukoll tifsira
teoloġika, tifsira li tkellimna fuq Alla. Ġesu jitla fuq il-għolijiet biex jiltaqa' mal-Alla. Ġesu jinqata' mill-bqija tad-dinja biex hemmhekk jiltaqa' mal-Missier. Min hemm u min għandu jkun jista' jġib il-qawwa biex iwassal il-kelma tal-Missier kelma li tfejjaq. Għax il-muntanja f'San Luqa tfisser dan, il-post tal-intimità tal-Alla. F'Mattew il-muntanja tfisser il-post tar-rivelazzjoni ta' Alla lil bnedmin. U allura f'Mattew Ġesu jitla fuq il-muntanja biex jirrivela lil Alla, iwassal, jikxef min huwa Alla l-Missier. Mela allura ifisser illi l-għan ewlieni ta' dan id-diskors li Ġesu jagħmel fil-wittja huwa indirizzat lil żewġ kategoriji ta' nies. L-ewwel nett lill-apostli l-12 l-ewwel li jissemmew wara li Ġesu jgħaddi l-lejl fit-talb f'relazzjoni mal-Alla l-Missier. Biex hemmhekk ikun jista' jagħmilhom veri dixxipli tiegħu u jiffurmalhom qalbhom ħalli jkunu jwasslu l-Ispirtu ta' Kristu Ġesu innifsu lil dawk li jiltaqgħu magħhom. Imma mbagħad għandna t-tieni għan ta' dan id-diskors li Ġesu jagħmel fil-wittja. U l-għan huwa illi jgħaddih ukoll dan id-diskors lid-dixxipli tiegħu kollha biex ikun jista' jgħaqqad il-missjoni tiegħu, missjoni ta' ħelsien, missjoni ta' liberazzjoni, missjoni ta' fejqan lil bnedmin kollha mbagħad. Tant illi l-istess diskors illi nsibu ftit qabel ta' Ġesu x'għamel meta priedka u fejja lil dawn in-nies li ġew biex jisimgħuh, nistgħu nisimgħu l-istess eku ta' dak li jagħmel Ġesu ftit qabel meta daħal fis-sinagoga ta' Nażaret, ara il-profezija minn Iżajija li kienet tħabbar il-missjoni tiegħu ta' salvazzjoni f'din id-dinja u hemmhekk japplika għalih. Jagħlaq il-ktieb, jagħtih lura lil qaddej u mbagħad jipproklama x'ġara fih permezz ta' dak it-tħabbir ta' dik il-kelma li ħa mill-profeta Iżajja. Din il-kelma seħħet illum waqt li qegħdin tisimgħu. Din il-profezija seħħet fija li proklamajt li ħabbar din il-kelma li jintom għadkom kemm smajtu. U l-istess diskors nerġgħu nisimgħu hawnhekk x'għamel Ġesu lil dik il-folla li ġiet biex tisimgħu. U allura għandna l-istess it-tħabbir tal-bxara tajba, il-ħabbir lill-fqajrin, it-tħabbir tal-kelma li teħles lill-omja u lill-imjasrin u l-kumplament. Il-missjoni ta' Ġesu li ħa mingħand il-Missier permezz tal-profezija ta' Iżajja qed titwettaq issa fil-Ministeru Pubbliku ta' Ġesu innifsu. Fl-episodju ta' qabel Ġesu għedna jinżel flimkien mal-Apostli minn fuq il-muntanja. Il-folol ġrew lejh biex jisimgħuh u jibda jgħallimhom. Però ninnutaw il-qawwa u l-isfida tal-kliem li Ġesu jippreżenta lil din il-folla li ġiet tisimgħu. Jekk hu stess għalilhom din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu u issa intom ġejtu għandi biex tisimgħu din il-kelma li rrid iwasslilkom, kelma li tfejjaq, kelma tal-ħnina tal-Missier lejn il-bnedmin kollha, mel issa se nagħmlilkom kelma wkoll ta' qawwa, sfidi qawwijin, għax intom disposti biex tisimgħu. Intom ftaħtu qalbkom għal dak li se ngħid, dak li se nagħllem biex intom tinħelsu kif hija ħelliesa ta' ħnina il-kelma li se waslilkom. U allura ninnutaw illi Ġesu innifsu jaqbad lil dik il-folla li ġiet biex tisimgħu, jisfida propju b'dak illi ġiet biex tisma'. Min għandek nippretendu il-kelma ta' Alla u danu li se nagħtik. U danu li se nagħtikom. Pereżempju, dawn id-dettalji ta' din l-isfida li Ġesu jagħmel insibuha kemm fil-vers 18 qabel din is-silta li għandna, imma wkoll fil-vers 27, parti l-ewwel vers tal-test li għandna qudiemna, u anke fil-vers 47. Lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom. Mhux biss tisimgħuni b'widnejkom, imma tisimgħuni b'qalbkom.
Kull min jiġi għandi u jisma' dan kliemi u jagħmel dak li ngħid jien, ħanejdilkom lil min jixbaħ. U xebħ mhux biss mhux xi xebħ tal-wiċċ jew tal-fattizzi jew tal-mod kif iġib ruħu, imma ta' kif dik il-kelma li qed iwasslilhom jagħmluha tagħhom biex tkun tista' tagħmel frott fiha u jgħixuha. Imbagħad anka jgħidilhom għalkemm intom ġejtu għandi minn kull imkien, dawn kienu marru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Mela allura diġà bdejna deħlin f'din il-kelma mħabbra. Kelma li tfejjaq imma wkoll kelma li tġib is-salvazzjoni. Għaliex il-ħelsien huwa proprju s-salvazzjoni li ġie biex iġibilna Ġesu innifsu. Nafu u San Luqa fl-Evanġelju kollu tiegħu joħroġ ħafna qawwija din. Is-salvazzjoni li ġie biex iġib Ġesu kemm bil-kelma tiegħu, kemm bil-fejqan li jagħti kull kwalità ta' fejqan, is-salvazzjoni ma tmiss biss ir-roħ tal-bnedmin, dak li huwa spiritwali fil-bnedmin. Jekk naqbdu l-mirakli pereżempju li jagħmel Ġesu, insibu kwantità kbira li Ġesu għamel biex ifejjaq il-ġisem. Fejqan biex ngħidu hekk materjali jew korporali. Ftit huma l-mirakli li Ġesu jagħmel li għandhom x'jaqsmu mal-aspett spiritwali tal-bnedm, pereżempju l-eżorċiżmi, pereżempju l-maħfra tad-dnubiet. Ftit huma, anzi hemm mument importanti ħafna tal-miraklu tal-paralitiku li niżluh mis-saqaf. Jgħidulu inti qiegħed tidgħaj għax ħadd ma jista' jaħfer id-dnubiet li falla waħdu. Ġesu jgħidilhom biex nurikom li bin il-bniedem jien jiġifieri għandu s-seta li jaħfer id-dnubiet mela fejqan spiritwali għal lill-mifluġ, lill-paralitiku. Erfa' sottok u mur lejn dalek biex jagħti prova tal-fejqan spiritwali l-maħfra tad-dnubiet, jagħti sinjal ta' fejqan materjali. Għax is-salvazzjoni hija l-fejqan, ir-ritorn mill-ġdid tal-bniedem sħiħ ġisem u ruħ bħalma ħalqu Alla fil-bidu. Tant li seta' jħares lejh Alla lill-bniedem li ħalaq u jgħid kollox huwa tajjeb ħafna. Il-missjoni tas-salvazzjoni ta' Ġesu li ġie biex iġibilna hija proprju din, li jreġġa l-umanità għal dik il-perfezzjoni, dik it-tjubija li ra Alla meta ħalaq lill-bnedmin. Intom ġejtu biex tisimgħu il-kelma ta' awtorità tiegħi ta' bin il-missier u din l-awtorità qed nuriha propju f'din l-isfida li qed nagħmlilkom. Id-diskors ta' Ġesu meta nifluh daqsxejn nindunaw illi ma jmiss affarijiet straordinarji f'dan id-diskors li għandna qudiemna f'dan it-test, jew inkella li nistennewh biss pereżempju fl-aħħar tad-dinja, imma huwa diskors li jmiss ħafna il-preokkupazzjonijiet, dak li lilna jinteressana, dak li lilna jinkwetana jekk irridu, fil-ħajja umana ta' kuljum tagħna, il-faqar, il-ġuħ, in-niket, il-mibeda, it-twarrib, ir-rejection minn oħrajn, u n-nuqqas ta' ftehim mill-oħrajn, kollha marrat tas-salib ta' filgħodu veru niltaqgħu magħhom kontinwament. Kif se nlaħħaq mal-kontijiet, kif se nlaħħaq, kif se nixtri law u lem dak li għandi bżonn, nibda nitkellem ma' bnedmin oħra u min weġġajtu mod u min weġġani mod ieħor, dawn ir-relazzjonijiet kontinwi li aħna nagħmlu ma' oħrajn niltaqgħu magħhom fil-fejqan li ġie biex iġib Ġesu u mbagħad fl-isfidi li qiegħed jagħmlilna hu stess permezz ta' dan il-kliem li qiegħed iwasslilna. U allura Ġesu jisfidana l-ewwel nett billi jurina ejja nkunu saqajna fl-art. Biex tkunu dixxipli tiegħi, u għalhekk qed jindirizza l-folla, biex tkunu dixxipli tiegħi, ma tridux tkunu anġli purissimi, qaddisin lesti, magħmulin, imma bnedmin tad-demm u l-laħam
li qed timxu fit-toroq u fil-ħajja ta' din il-ħajja hawnhekk f'din l-art. Ir-raġuni ta' dan l-enfasi speċjalment minn San Luqa kienet illi d-dixxipli tiegħu dak iż-żmien, u mbagħad l-ewwel insara li San Luqa jindirizza permezz tal-Evanġelju tiegħu, kellhom din il-preokkupazzjoni qawwija. Jekk Ġesu issa miet għam il-mewt u tela għand il-missier, it-tieni miġja, meta se tkun? Nistennewha malajr x'oqgħod jagħmel hemm fuq għand il-missier. Jerġa' jiġi, jalla jerġa' jiġi issa biex lienna joħodna miegħu. Dik l-ajta li fil-ktieb tal-Apokalissi nsibuha Maranatha, ejja mulej Ġesu. Tant kien hemm preokkupazzjoni fuq din il-ħaġa, jiġi l-mulej Ġesu, il-mulej Rebbi, illi kien hemm ħafna qegħdin bidejhom fuq żaqhom ma jagħmlu xejn. U pereżempju fl-ittri lit-Tessalonkin, San Pawl jgħidilhom jien qed nisma' li hawn fostkom min qiegħed jitażżen u mhux jaħdem kif għandu jaħdem. Lil dawn inwissihom min ma jaħdimx lanqas għandu dritt jiekol, jgħidilhom, għax l-idea li rrid iwassal f'din il-preokkupazzjoni ta' dawn l-ewwel insara kienet il-miġja ta' Ġesu se sseħħ żgur iva, imma ma noqgħodx inħabbel rasi ninkwieta meta se sseħħ. Se sseħħ żgur, meta ma nafx. Il-mistoqsija m'għandix tkun meta ġej il-mulej Ġesu. Il-mistoqsija għandha tkun x'se nagħmel sakemm jiġi, kif se ngħix sakemm jiġi il-mulej Ġesu. Imma dan kollu huwa biss l-introduzzjoni għal dak il-qalba ta' dan id-diskors. U l-qalba ta' dan id-diskors, ta' dan it-test li waslinna Ġesu fl-isfida tiegħu biex nilqgħu il-kelma t'Alla, il-qalba hija l-imħabba li għandha tiddomina tmexxi il-ħajja tad-dixxiplu li huwa dixxiplu nisrani. Hija mħabba lejn il-proxmu tiegħi. Imma mhux biss, l-imħabba wkoll lejn l-għadu tiegħi, għedna mir-rat tas-salib nibda niltaqa' ma' min mhux kulħadd jilqa' l-opinjoni tiegħi, mhux kulħadd japprezza dak li qed nagħmel, mhux kulħadd jifhem dak li qed nagħmel u nibdew niltaqgħu ma' min ma jifhimniex, ma' min għandu xi jgħid magħna, ma' min għandna xi ngħidu miegħu. Mela mhux biss dixxiplu li jħobb lil ħbieb tiegħu, imma wkoll kif se jirrelata d-dixxiplu ta' Ġesu, d-dixxiplu nisrani veru, anka ma' min huwa għadu tiegħu. Dak illi jiġifieri jobodok, dak illi jaqtak minn ħajtu, dak illi jgħajrek, dak illi jwarbek daqs li kieku inti kont xi ħaġa ta' disprezz, dak illi jisirqek mod sfaċċat. L-imħabba nisranija jgħidilna Ġesu f'dan it-test hija u trid tkun imħabba differenti minn kull imħabba oħra. Jiġifieri l-imħabba nisranija tisfidana b'mod ġdid, tisfidana b'mod iktar profond u tisfidana b'mod differenti l-imħabba milli tisfida lil kull bniedem ieħor li jeżisti. Anke ħadd ieħor li mhuwiex nisrani, li mhuwiex dixxiplu ta' Ġesu, irid ukoll jiffaċċja l-isfida ta' kif se nirrelata ma' min ma jifhimnix, kif se nirrelata ma' min jobodni, kif se nirrelata ma' dawk li lili ma jaħmlunix. L-isfida nisranija li jagħmel Ġesu dwar l-imħabba hija fil-fatt differenti minn dak li imħabba normali tisfida lil bnedmin kollha. Imma mbagħad nistaqsu, jekk Ġesu jgħidilna ħobb lil għadu tiegħek, itlob għal min jagħmellek id-deni, titlobx lura dak li slift. X'se jwassal lid-dixxiplu? Illi jibqa' jgħix l-imħabba tiegħu lejn min assolutament ma jaħmlux, ma jħobbux. Min fejn se jġib il-qawwa biex jagħmel dak li qed jgħid Ġesu f'dan it-test? Biex l-isfida ta' Ġesu jilqaħħa u jilqaħħa b'qalbu kollha. U l-Evanġelju tal-lum ikompli jgħidilna din l-isfida
in-Nisrani, id-dixxiplu veru ta' Ġesu, jilqaħħa bil-qawwa li tiġi mill-imħabba u l-ħniena ta' Alla nnifsu li huwa Alla missier li nissel lid-dixxiplu fl-eżistenza għamlu ibnu jew bintu lejn min huwa grat lejh. Alla jagħmel dak li jagħmel u hawn min huwa grat lejn Alla f'dak li jagħmel miegħu. Imma wkoll ma' dawk u jibqa' jħobbhom ma' dawk li huma kollox barra grati lejn il-missier għal dak li jagħmel magħhom. F'Evanġelji oħra Ġesu juża dik l-espressjoni li jibgħat ix-xemx tiegħu u x-xita tiegħu kemm fuq il-grati u kemm fuq dawk li huma ngrati lejh. Xorta jibqa' jibgħat ix-xita u x-xemx lil dawn, ma jgħidx dak ħobbni mela x-xita ma tolqtux. X-xita tolqtu. Dak mhuwiex iħobbni mela x-xemx ma tagħmilux ġid. Alla jħobb lil kulħadd xorta waħda. Luqa allura għandu prinċipji ftit differenti minn dak li toffrilna d-dinja. Anka fil-missierna, per eżempju, niltaqgħu mal-espressjoni aħfrilna dnubietna, għax aħna, skont l-Evanġelu ta' San Luqa, għax aħna naħfru lil min hu ħati għalina. Qed ngħidulu Alla, skont il-missierna kif insibuha fl-Evanġelu ta' San Luqa, aħfrilna għax inti tista' taħfrilna. Aħna stess naslu li naħfru lil ħaddieħor. Aħseb wara inti kemm tista' taħfrilna iżjed. Fl-Evanġelu ta' San Mattew qiegħda b'mod differenti. Imma fil-każ ta' San Luqa, il-missierna tgħidilna dil ħaġa. Aħna nistgħu nsibu l-qawwa biex naħfru lill-oħrajn għax fuq il-mudell tiegħek inti taħfer lil dawk li huma grati u lil dawk li mhumiex grati lejk. Fuq l-istess modell tal-missier tagħna li nissilna fil-ħajja, aħna nistgħu naħfru, inħobbu, nilqgħu l-isfida li jagħmlilna Ġesu fl-Evanġelju li qegħdin nitolbu bih. Fil-versi 27 sal-vers 36 dan it-test li għandna jimxu f'din l-sfera partikolari ħafna tal-imħabba, l-imħabba tal-edewwa. Imma mbagħad il-versi ta' wara biex naqduhom anke mal-Evanġelju sħiħ jagħtina mod iktar wiesa xi tkun ir-relazzjoni tagħna mal-bqija tal-bnedmin, mhux biss ta' dawk li ma jħobbunix, dawk li ma japprezzawniex, dawk li ma jifhmunix, imma mal-bqija tal-bnedmin l-oħra wkoll. Id-dmirijiet allura tal-insara lejn xulxin. Imma bil-mod kif jaqadhom allura qisu qiegħed jgħidilna taf li r-relazzjoni tagħkom mal-bnedmin kollha, taf li d-dmirijiet tal-insara lejn xulxin ta' dawk li huma dixxipli tiegħi kollha. Irid ikollhom din il-qawwa speċjali, din il-karatteristika partikolari illi l-imħabba tagħhom lejn l-oħrajn kollha twassalhom biex tagħtihom qawwa biżżejjed biex anka ma dawk li huma edewwa, dawk li ma japprezzawhomx, dawk li ma jħobbuhomx, ikun jista' jkollhom din ir-relazzjoni magħhom ukoll. Jistgħu jaqdu d-dmirijiet tagħhom ma dawk ukoll. U allura nżommu tajjeb f'moħħna x'hemm wara dan kollu, wara dan it-test li jista' jkellem il-qalb tagħna għax huwa t-test tal-kelma ta' Alla nnifsu lil qalbna. Imħabba mhux biss bil-kliem, imma mħabba effettiva fil-prattika. Edna mhux xi ħaġa għolja spiritwali il-bot, ma xi ħaġa niltaqgħu magħha l-ħin kollu fil-ħajja tagħna. Mela imħabba fil-prattika imsejsa mibnija mhux biss fuq l-imħabba bejn l-insara, imma wkoll mibnija fuq il-kelma setana tiegħu. L-ewwel żewġ versi ta' dan it-test jagħtuna t-tifsira tal-bqija tat-test kollu. Il-versi 27 u 28 Ġesu jagħtina 4 kmandi fihom. Kif in-Nisrani iħobb lill-oħrajn. Ħbieb
u għedewa. Għax ir-relazzjonijiet tagħna mhumiex biss mal-ħbieb, ir-relazzjonijiet tagħna huma ma' kulħadd. Dawk li huma ħbieb tagħna imma anke dawk illi mhumiex ħbieb tagħna. U allura jgħidilna ħobbu lill-għedewwa tagħkom. Allura l-mistoqsija quddiem dan it-test, il-mistoqsija li qiegħed jagħmlilna dan it-test. Min hu l-għadu? Min hu l-għadu tiegħi? Huma dawk li joboduni, għax Ġesu qalilna mbagħad għamlu l-ġid lil dawk li jobodukom. Dawk illi flok iberkuna jisħtuna, għax Ġesu qal għamlu l-ġid u birku lil dawk li jisħtukom, u t-tielet tifsira ta' min huwa l-għadu tiegħi, Ġesu jgħidilna itolbu għal min għandu kontrikom. Mela min hu l-għadu nistgħu niġbruh f'dawn it-tlet karatteristiċi l-oħra. Dawk illi jobodukom, dawk illi jisħtukom, dawk illi iżebilħukom, dawk illi assolutament jistmawkom mhux ta' bnedmin oħra bla drittijiet u l-komplament. Min hu l-għadu tiegħi allura? Huwa dak li jobodni. U min jobodni lejja jħares b'dan il-mod li fija ma jara xejn li fija jista' jħobb. L-għadu tiegħi huwa dak li fija ma jara xejn li jista' jħobb. U dan imur kontra il-mod kif ħares lejja Alla li fija jara ħafna u ħafna u ħafna xi ħobb fija. Dak li huwa mhux ta' min iħobbu fija huwa biċċa tiegħi għax jiena ma bdejtx ma ħaristx il-kelma tiegħu, id-dnub tiegħi. U dak ma jħobbux Alla, ma jsibx fid-dnub tiegħi xi ħobb. Xorta jibqa' jħobb lili però bħala persuna, bħala ibnu l-Ażiż. Mela ħobbu lill-għedewwa tagħkom, Ġesu qiegħed jgħidilna Alla iħares lejk anka jekk inti mhux dejjem tħobb lil Alla, mod li inti tista' ssib fik il-qawwa li tħobb anka lil dawk li ma jħobbukx. Lil min jisħtek, Ġesu jgħidlek birku lil min jisħtek huwa dak li jixtieqlek kull deni biex ma jkollok l-ebda dinjità ta' bniedem. Ma jkun fik xejn ta' dinjità tal-bniedem. Kontra Alla illi ħalqek bniedem u fikra kollox li huwa tajjeb ħafna. U lill-ibnu għamlu wkoll bniedem bħalek. Mela fik bħala bniedem Alla altru li jara xi ħobb. U mbagħad it-tielet deskrizzjoni ta' min huwa l-għadu tiegħek huwa dak li jżebilħek. Ġesu jgħidilna itolbu għal min iżeblaħkom. Jiġifieri dak li jwaqqa x-xbija ta' Alla fik. Kontra Alla li ħalqek fuq x-xbija tiegħu. Mela l-għadu huwa dan kollu. L-għadu huwa dak li iġib ruħu kompletament kontra dak li jġib ruħu Alla miegħi. Dak kollu li jagħmel Alla miegħi, l-għadu tiegħi ma jagħmlux. Jagħmel bil-maqlub. U jiena fuq kollox jiena xbija ta' Alla. Imma kliem Ġesu dwar l-imħabba jrid jittieħed ukoll fil-kuntest ta' dak illi kienu jifhmu bih fi żmienu meta Ġesu qiegħed jgħid dan id-diskors. Rridu naraw anka il-kuntest kollu li fih Ġesu jgħid dan id-diskors. Il-mentalità dak iż-żmien mhux biss il-mentalità tal-kultura ta' Ġesu, il-kultura ludija, imma anke tad-dinja ta' madwaru, kienet tħares lejn l-imħabba tal-għedewwa bħala xi ħaġa tal-boloħ. Min jaħfer u jħobb lill-għadu tiegħu huwa iblaħ hawnhekk mhux postu. U r-raġuni hija li inti tkun qed turi jekk tħobb lill-għadu tiegħek, jekk taħfer lil min għamillek id-deni, int qed turi lilek innifsek li m'għandikx qawwa biżżejjed biex tkun bniedem ta' sinsla. Din hija l-mentalità li kienet iddawwar il-kultura ta' Ġesu innifsu. Però din mhix ġejja biss mid-dinja pereżempju Griega li kienet iddawwar il-kultura ludija.
Ma din insibu anka fit-Testament il-Qadim. Per eżempju, fil-Ktib tal-Levitiku, il-kapitlu 19, vers 18, jgħidilna b'dan il-kmandament. La titħallas bidejk u la żżommx f'qalbek għal uliet niesek imma ħobb lil-lajrek bħalek innifsek. Mela anke t-Testament il-Qadim, il-poplu Ludi allura jiddeskrivi lill-proxmu tiegħu, lill-qajru bħala uliet niesek. Jekk m'intix Ludi, jew inkella ma tħallx fil-poplu Ludi, inti m'intix qajri jekk jiena Ludi. Inti m'intix proxmu tiegħi jekk jiena Ludi. Din kienet anke l-mentalità mela tat-Testament il-Qadim. Bil-mod kif Ġesu jippreżenta fl-Evanġelju li qegħdin nitolbu bih, l-isfida l-kbira lin-nisrani li jrid ikun tassew dixxiplu tiegħu kompletament mod differenti. Nistgħu insibu anke fl-Evanġelju ta' San Luqa stess il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb li jaqleb rasa l-isfel propju din il-kelma li hemm fil-Levitiku. Għajrek il-proxmu tiegħek huwa biss dak li huwa parti mill-poplu tiegħek, ludi ieħor. U Ġesu jgħidlu, inti lil min trid li jgħinek meta għandek bżonn inti? Lil kulħadd, naturalment, Samaritan, mhux Ludi, Grik, u x'inhu? L-aqwa li fil-bżonn tiegħi jiġi u jgħinni. Mela allura meta se niġi biex ngħin lil proxmu tiegħi jien? Għaliex tinbidillu d-definizzjoni tiegħu? U l-proxmu li rrid ngħid jien isir imma stenna ftit, il-proxmu jsir biss dak li huwa Ludi, dak li jaqbel miegħi, tal-partit tiegħi biex ngħidlek, il-bqija l-oħrajn nista' nibqa' għaddej u ma nagħtix kasu. Ġesu jaqleb din id-definizzjoni tal-proxmu. Kif qiegħed iwassalilna anke f'dan it-test hawnhekk. Min trid ikun il-proxmu tiegħek? Mela għamel l-istess ma' dak li huwa qiegħed idawrek fil-ħajja tiegħek kollha. Fil-liġi ta' Mosè kien hemm dan il-prinċipju wkoll li l-għajrek ikun dak li jagħmel parti mill-poplu tiegħek biss. Mosè kien daħħal il-liġi ta' għajn għal għajn u sinna għal sinna minħabba l-kultura ta' dak iż-żmien. Ġesu jwassala għal perfezzjoni din il-kelma ta' Mosè. Ħobb anka lill-għadu tiegħek. Ħobb anka lil dak li ma jagħmillikx il-ġid. Għaliex imma, għaliex jiena Ġesu tani dan il-kmandament? Kif jikmandani Ġesu? Kif għandi nħobb lill-oħrajn? Mela li mħabba tista' tikmanda? Dak li ġab ġdid Ġesu kien li dawn il-kurrenti ibda mit-Testament il-Qadim, fil-liġi ta' Mosè stess, fil-kultura anka Griega li kienet iddawru, dawn il-kurrenti jagħmilhom kmandi għal min irid ikun veru dixxiplu tiegħu. U l-kmand Ġesu jibnih propju fuq dak li jagħmel il-missier ma' kull wieħed u waħda minnha. Il-missier lilek iħobbok dejjem jew biss meta hemm xi jħobb fik. U l-esperjenza tgħidli Alla lili jħobbni bħala missier il-ħin kollu anka meta jien ma napprezzax. Il-qawwa li tiġini mill-fatt li l-missier iħobbni anka meta m'hemmx xi tħobb fija, allura jien dik il-qawwa tgħinni biex inħobb ukoll lil dawk li huma madwari mhumiex japprezzaw dak li nagħmel jien. Mhumiex iħobbuni imma jien ikmandat li nħobbhom. Ma din il-qawwa tiġi biss minn dak li qed jagħmel miegħi il-missier fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Naturalment dawn il-kmandi li nsibu f'dan it-test noqogħdu attenti li ma jkunux kmandi li aħna nobduhom jew naħsbu li aħna nobduhom kif ngħidu ad litteram, kelma b'kelma skont littra u mhux skont l-ispirtu tagħhom. Tant li hawnhekk insibu wkoll f'dan it-test meta xi ħadd jagħtik bil-ħarta fuq wiċċek dawwarlu li ieħor ukoll. Mbagħad immorru fl-Evanġelu ta' San Ġwan fejn Ġesu kien għaddej fil-proċess ludi
li Ġesu jgħidilhom lill-awtoritajiet Lut, jiena dejjem kont inkun fit-tempju qatt ma għamiltuli xejn, qatt ma żammejtuni, ikun hemm wieħed mill-qaddejja u jagħtih daqqa fuq tal-bħarta fuq wiċċu. Ġesu dak il-ħin ma jdawwax wiċċu n-naħa l-oħra u jgħidlu jekk tkellimt ħażin, għidli fejn, imma jekk ma tkellimx ħażin, għaliex tagħtini bil-ħarta. Skont dan il-kmandament tat-test tal-lum suppost dawwar wiċċu, veru? X'inhi l-idea ġifieri? L-idea wara dawn il-kmandi huma mhux talli ma tpattix imma tħobb lil dak li jagħmillek id-deni. Mhux kwistjoni li tani daqqa fuq wiċċi naħa, ndawwar wiċċi naħa l-oħra, mhux kwistjoni li ma jkolli l-ebda drittijiet fil-ħajja u jekk slift biex ngħin il xi ħadd ieħor m'għandix nippretendi li jagħtini lura dak li slift u l-kumplament. L-ispirtu ta' din l-ittra tal-kmandi li qed iwasslilna Ġesu hija din. Ara kif iħobbok il-missier lilek u ħaddem dik l-imħabba li Alla il-missier iħobb lilek ħaddimha fir-relazzjonijiet tiegħek mal-oħrajn. Allura quddiem din il-kelma nitilgħu t-tieni skaluna. X'qiegħed jgħid Alla lili permezz ta' dan it-test? U nistgħu nagħmlu suġġerimenti, naturalment Alla jkellem lil kull wieħed waħda minna fil-qalb tiegħu skont kif għandu bżonn. Ma nistgħu nagħmlu suġġerimenti għal riflessjoni tagħna. Għaliex pereżempju in-nisrani għandu jġib ruħu skont il-barkiet li jagħti Ġesu fil-Beatitudni. U allura anka skont dan id-diskors fit-test li llum tlabna fuq. Għaliex għandi nagħmel hekk jiena biex inħobb lill-oħrajn rrid inkun daqshekk radikali. Mhux għax inħares lejn il-missier u nagħmel dak illi jagħmel hu fil-fatt, mhux għax il-missier jagħtini l-qawwa tiegħu stess permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħu li jqaddisni biex nagħmel hekk jien ukoll. Imma dan ma nasal qatt li nagħmlu bil-qawwa tiegħi biss. Irrid biss inħares lejn il-missier x'jagħmel hu miegħi meta inħobbu imma anke meta ma nħobbux jiena. Għalhekk Ġesu jitla fuq l-għolijiet l-ewwel biex jitlob u jgħaddi l-lejl fiġla biex minn dik il-qawwa li tagħtih il-missier jkun jista' jwassal din il-missjoni tant radikali profonda lil dawk li jixtiequ jkunu dixxipli tiegħu. U nistgħu nistaqsu li nfusna quddiem dan it-test, għax dan it-test qiegħed iweġbilna wkoll din il-mistoqsija li għandna f'qalbna. X'hemm ħażin li jkollok il-ġid? X'hemm ħażin li tieħu d-drittijiet tiegħek? X'hemm ħażin li ma tħallix lil min ikasbrek pereżempju? Kelma Alla wkoll tindirizza din il-mistoqsija kbira f'qalbna. Jiena m'għandi l-ebda dritt fil-ħajja tiegħi ma' bnedmin oħra, fil-ħajja tiegħi mal-oħrajn. Ma jibqali l-ebda dritt allura skont dawn il-kmandi ta' Ġesu? Allura kif jitlobna immorru kontrihom dawn id-drittijiet tagħna ta' bnedmin li aħna? Jitlobna Ġesu inħarsu lejn dak li jagħmel il-missier magħna. Donnu l-missier jitlef ukoll id-drittijiet tiegħu ta' dak li ħalaqna, ta' dak li huwa l-missier tagħna. Imma kif jitlefhom? Billi lilna jagħmilna aktar sħaħ bl-imħabba li biha iħobbna. Bħalma waqt narawha matul din is-sensiela xi tfisser tassew il-ħnina li jiena nagħmel spazju fija għal dak li qed inħenna għalih bħalma jagħmel Alla biex jiena nerġa' nibda ngħix mod iktar sħiħ. Kelma Alla f'dan it-test qiegħda tindirizzalna propju dawn ix-xewqat, dawn il-mistoqsijiet li jqumu f'qalbna kontinwament fil-ħajja tagħna. Jiena nitlef dak li huwa jien għax Alla qiegħed jibdilni fl-imħabba tiegħu li għandu lejja. U allura fit-tielet skaluna tal-orazzjo x'sa ngħid jien lil Alla li qiegħed ikellimni permezz ta' dan it-test, nista' nitlob Missier Qaddis. Għatini dak li jagħmilni tassew ibnek.
Ejn inħoss l-imħabba tiegħek ta' missier li lili toħloqni bħala ibnek. Ħalli bħala ibnek inkun nista' tassew inġib ruħi kif int iġġib ruħek mhux biss miegħi imma wkoll mal-oħrajn. Mulej, għamilni ħabib ma' kulħadd. Għameli persunti tnissel fiduċja minn qed ibati u jħossu mdejjaq, minn qed ifittex id-dawl għax jinsab il-bot minnek, f'min jixtieq jibqa' jħobb u ma jafx kif, f'min jixtieq jiftaħ qalbu jħossu bla ħila. Missier, ejni ħalli ma mmurx ngħaddi minn fejn xi ħadd bħarsan differenti, b'qalb magħluqa, bil-passi maġġel. Mulej, ejni ħalli nagħti każ mill-ewwel ta' dawk li jkunu qrib tiegħi. Ejni naraf lil dawk li jkunu mħażbin u mħawdin. Għamel inħoss hekk li nasal biex inserħilhom qalbhom. Mulej jeħlisni minn innifsi biex inkun nista' nservik, biex inkun nista' nħobbok, biex jirnexxieli nisimgħek f'kull wieħed minn ħuti li inti tlaqqani miegħu. U allura l-kontemplazzjo issa, l-esperjenza profonda li jien nista' nagħmel quddiem din l-imħabba tal-missier lejja anke meta jien ma finix wisq xi tħobb, donna hija din il-kontemplazzjo, l-isfida li jagħmilli Alla biex jiena nġib ruħi bħalma jġib ruħu hu miegħi mill-esperjenza li nikseb fil-ħajja ta' kuljum ta' x'jagħmel Alla miegħi, jiena din il-ħaġa nista' naqsamha propju mal-oħrajn li niltaqa' magħhom. Imma dan nista' nagħmlu bil-konvinzjoni li Alla jnissel f'qalbi illi jiena nista' bil-qawwa kollha illi tani hu stess inġib ruħi bħalma jġib ruħu. U allura jekk irrid xi ħaġa fil-prattika li jagħtini Alla permezz tal-kelma tiegħu li llum tlabna biha, min jaf kieku infittex f'qalbi lil xi ħadd madwari, m'hemmx għalfejn il-bogħod minni, madwari, li nħoss antipatija lejh. U naħdem bis-serjetà biex mhux ma nħossix l-antipatija, għax dik m'għandix kontroll fuqha, is-sentimenti m'għandix kontroll fuqhom, l-antipatija u s-simpatija li huma sentimenti dawk m'għandix kontroll fuqhom. Għandi kontroll fuq x'nagħmel b'dak li nħoss. Jekk hemm persuna f'ħajti li jiena nħoss antipatija lejha din il-persuna. Nitlob u naħdem bis-serjetà biex ma nimxix fuq dan is-sentiment. Xi ħadd li weġġani bil-kbir pereżempju u għadni ma wasalx biex naħfirlu. Ejja naħdem bis-serjetà, bil-qawwa ta' Alla u bl-imħabba li hu jpoġġi f'qalbi meta jiena minix ta' min iħobbni biex bil-mod il-mod din l-imħabba tal-missier titrasformani, tibdilni u nkun kapaċi nasal fil-punt li almenu nixtieq li naħfer. Mhux x'inħoss imma x'nagħmel b'dak li nħoss. U għalhekk missier Qaddis, irrid ngħidlek grazzi li tajtni din il-kelma tiegħek u li tajtni lil Ġesu ibnek li għamiltu bniedem bħali li jgħaddi mill-istess ħajja tiegħi biex jispjega ħieli din il-kelma. U jnissel f'ija in-nar tal-imħabba tiegħek, nissel fija ix-xewqa li nimxi fuqha, li nilqa' din l-isfida li qed tagħmilli f'din il-kelma tiegħek. Grazzi missier. Grazzi Ġesu iben ta' dan il-missier. U grazzi Spiritu Qaddis li tnissel f'qalbi din ix-xewqa għall-missier. Glorja lill-missier u lill-iben u lill-Ispiritu Santu.